Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Illum l-ewwel ta' Ġunju u allura ħanofri din il-qudiesa l-intenzjonijiet tal-Papa. Il-Papa jitlobna nitolbu dax-xahar għal migranti li jaħarbu minn djarhom. Allura nitolbu għal migranti li jaħarbu mill-gwerra u l-ġuħ u li jkollhom jivvjaġġaw fost perikli kbar u vjolenza biex il-pajjiżi li jirċevuhom jilqawhom tajjeb u joffrulhom opportunitajiet ġodda. Nibdew din il-qudiesa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Ħenna lina mulej. Għaliex dnibna kontra tiegħek. U rililna mulej it-tiba tiegħek. U s-salvazzjoni tiegħek għatina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla intoġbok li l-martri San Ġustinu jilqa l-bluwa tas-salib u b'mod tal-għaġeb u rejtu l-qlih kbir li hemm fil-li narfu l-Ġesu Kristu. Bit-talb tiegħu għatina li nbedu minna kull talim qarriq ħalli nitwettqu dejjem iżjed fil-fidi. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Eluq tal-ittra ta' San Ġuda Apostlu. Eżis, ftakru fil-ħwejjeġ li l-apostli ta' Sidna Ġesu Kristu kienu ħabbrulkom sa minn qabel. Ibnu lilkom infuskom fuq il-fidi l-aktar qaddisa tagħkom. Itolbu lill-Ispirtu Santu. Żommu rwieħkom fl-imħabba ta' Alla. Stennew il-ħniena ta' Sidna Ġesu Kristu għal ħajja ta' dejjem. Uru ħniena ma' dawk li għadhom fid-dubju, salvawhom u waħtfuhom min-nar. L-oħrajn ħennu għalihom bil-biża' waqt li tistkerħu saħansitra l-libsa imċabsa b'ġisimhom. Lil dak li għandu l-qawwa jħariskom mill-waqa' u qedkom bla teba u ferħana quddiem is-sebħ tiegħu lil Alla waħdu Salvatur tagħna permezz ta' Sidna Ġesu Kristu, glorja, kobor, qawwa u seta' qabel kull żmien, issa u għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej.
inroddu ħajr lill-Alla. Salm risponsorjali. Għalik imxenna jiena mulej Alla tiegħi. Għalik imxenna jiena mulej Alla tiegħi. Alla tiegħi int, lilek ħerqan infittex, ruħi bilaċċa għalik imxen jiena bħall-art nixfa, maħruqa u bla ilma. Flimkien, għalik imxen jiena mulej Alla tiegħi. Għalhekk ġejt narak fit-tempju mqaddes tiegħek biex nitaxxa bis-seta u l-glorja tiegħek, għax it-tiba tiegħek aħjar mill-ħajja, xuftejja jxandru it-tifħir tiegħek. Flimkien, għalik imxenna jiena mulej Alla tiegħi. Għalhekk imbierek tul ħajti kollha, nolli jdejja u nsejjaħ ismek, bħal bikel mill-aħjar li jsemmen u l-intela, u jannilek fommi b'xuftejn ferriħa. Flimkien, għalik imxenna jiena mulej Alla tiegħi. Il-kelma ta' Kristu tammar sħiħa fikom. Kull ma tagħmlu roddu ħajr lill-Alla l-Missier permezz tiegħu. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien, Ġesu u d-dixxipli tiegħu mill-ġdid marru Ġerusalemm. Kif kien qiegħed idur fit-tempju, resqu fuqu l-qassisin il-kbar u l-kittieba u x-xjuħ u staqsewh: Int, bliema seta' qiegħed tagħmlu dan kollu? U min tajilek din is-seta' biex tagħmlu? Ġesu qalilhom: ħanamlilkom mistoqsija waħda jien, wiġbuni għalija u ngħidilkom bliema seta' qiegħed nagħmel dan kollu. Il-mamudija ta' Ġwanni kienet ħaġa ġejja mis-sema jew mill-bnedmin? Wiġbuni. Dawk bejniethom u bejn ruhom bdew jirraġunaw u jgħidu: jekk kienu weġbuh mis-sema, jgħidilna mela għaliex ma jemmintuhx. Mela ngħidulu mill-bnedmin? Huma kienu jibżaw min-nies għax kulħadd kien iżomm lil Ġwanni li Ġwanni kien ta' bilħaq profeta. Għalhekk lil Ġesu weġbuh u qalulu ma nafux. U Ġesu qalilhom: mela anqas jien ma ngħidilkom bliema seta' qiegħed nagħmel dan. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Illum fil-Vanġelu naraw daw il-qassisin il-kbar, il-kittieba u x-xjuħ u Ġesu jitkellmu dwar is-seta' jew f'xi kelma oħra hija l-awtorità, l-istess kelma. U hemm min juża l-awtorità, is-seta' biex jaħkem, biex jikkontrolla, biex juri l-poter tiegħu. Hemm min imbagħad juża s-seta' l-awtorità jurija permezz tal-qadi tiegħu. U n-nies awtomatikament jindunaw u jirrikonoxxu l-awtorità u s-seta' tiegħu bħalma indunaw f'Ġesu. L-ewwel tip ta' awtorità meta jużawha fuq in-nies irid ikun impost u mantenut. It-tieni tip ta' awtorità ta' Ġesu jiġi b'mod naturali mill-qadi awtentiku. Għax bl-ewwel tip in-nies jippruvaw juru li huma xi ħaġa jew xi ħadd. Waqt li bit-tieni tip il-persuna bil-qadi awtentiku iġielek tħossok isek l-iktar persuna importanti fid-dinja, l-iktar persuna maħbuba fid-dinja. L-ewwel tip ta' awtorità
jiffoka fuq il-persuna li timponi l-awtorità. It-tieni tip jiffoka fuq il-persuna li tkun qed tiġi moqdija. L-awtorità, is-seta qiegħda hemm għas-servizzju tal-oħrajn, ta' minu l-iktar fil-bżonn, u mhux biex noqogħdu nieħdu gost bil-poter. Dax-xahar ukoll qegħdin nitolbu ħankunu qegħdin nitolbu għall-migranti. U kif nistgħu nużaw forsi l-awtorità l-ftit seta' li għandna biex ngħinuhom, biex nilqawhom. Allura naraw is-Sanedrin li huma l-qassisin il-kbar il-kittieba u x-xjuħ qegħdin iffissati hawnhekk fuq il-poter. Qegħdin jinkwetaw anki naraw fl-aħħar kif iżommu din is-seta il-poter li għandhom, l-awtorità li għandhom. U x'jagħmel Ġesu issa biex jipprova joħroġhom minn dan il-ħsieb, minn dan l-imblukkar, minn din id-dinamika. Ġesu isaqsihom dwar l-esperjenza tal-Ispirtu, dwar il-mamudija ta' Ġwanni. Esperjenza ta' grazzja il-mamudija fejn għandna esperjenza tal-Ispirtu. Imma huma quddiem din il-mistoqsija jerġgħu idawruha għal kwistjoni ta' poter, ta' seta'. Jekk nindunaw li aħna jew xi ħadd ta' madwarna nibdew ngħixu l-awtorità jew is-seta' b'mod li nimponu l-poter fuq l-oħrajn, irridu nħallu lil Ġesu isaqsina u joħodna lura għall-esperjenza tal-Ispirtu. Dan Ġesu fl-esperjenza tiegħi l-iktar li għamilha miegħi għamilha mod speċjali permezz tat-talb u tas-sagrament tar-rikonċiljazzjoni. Fejn din hija dinamika li ngħixuha tal-awtorità, tal-poter, li hija dinamika li niltaqgħu magħha ħafna drabi fil-ħajja ta' kuljum. Imma l-mulej jgħinna biex noħorġu minnha permezz tat-talb u speċjalment tas-sagrament tar-rikonċiljazzjoni. Il-mulej jagħtina ċans li nerġgħu niftakru kif nużaw is-seta tagħna għas-servizz tal-oħrajn, għas-servizz tas-saltna talla. Imma Ġesu jibqa' umli ħafna. Għax f'dal-Vanġelu naraw li jinduna li dawn ma kinux lesti li joħorġu minn din id-dinamika. Allura Ġesu ma baqax jimbuttom, għamlilhom il-mistoqsija u jħalli l-Ispirtu jaħdem ma' żmien. Li xi drabi jkollna bżonn iż-żmien biex noħorġu minn din id-dinamika. Imma Ġesu dejjem jibqa' hemm jistennina u jisaqsina xi kultant minn fejn ġejja di, minn fejn ġej din ir-rieda għal poter għas-seta biex tkun tista' taqdi jew biex timponi ruħek fuq l-oħrajn. Aħna nagħmlu t-tifkira llum ta' San Ġustinu, infaħru flimkien lil Alla l-Missier li ħalaq kollox bibnu Sidna Ġesu Kristu li fdina, fl-Ispirtu Santu li qaddisna. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek hija u xxandar lil bnedmin kollha l-verità li biex jagħti xhieda tagħha ibnek Ġesu ġie fid-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Biet minn fost il-poplu tiegħek kull talim qarriqi u kull fema li ma taqbilx mal-Evanġelu ta' Kristu biex jitwettaq dejjem aktar fil-fidi. Ismana nitolbuk mulej. Dawwa l-orrif kollha tad-dinja li b'qalb sinċira qegħdin ifittxu l-verità
ħalli bħal San Ġustinu jaslu biex jisibuha fit-twemmin nisrani. Ismana nitolbuk mulej. Daħħal filena ta' dejjem lil mejtin kollha li fid-dinja fitxew li jħadnu dejjem il-verità sħiħa tiegħek. Ismana nitolbuk mulej. Kebbes fi qlubna imħabba l-verità u għejna biex inħadnuha b'qalbna kollha ħalli fost it-taqlib kollu tad-dinja tal-lum qlubna ikunu fis-sod fik. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla li tista' kollox, għallimna naraw flimkien ma' San Ġustinu l-leħ kbir li hemm għalina, li narfu lil Ġesu Kristu u lil dan imsallab biex imwettqin fl-iskola ta' Ġesu nimxu l-qudiem fit-triq li għandna qudiemna sa ma naslu għandek. Bi Kristu Sidna. Amen. Tolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Amen. Atina l-grazzja mulej li niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri li San Ġustinu iddefenda bil-qlubija tal-aġeb. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex San Ġustinu ħal martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-għemejjel tiegħek tal-aġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha, sewwa sew fejn hemm id-dajjef u s-saħħa lil minu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk, flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu l-kobor tiegħek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-Eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal ħobs ratt il-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi reġa' rat il-ħajr. Tali d-disċipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-mafra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misterju tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr, għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza Omm Alla Marija, ma' San Giuseppe ir-raġel tagħha, mal-Apostli l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa nitolbu bit-talba li għallimna Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-tnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw il-għena u l-midja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu jħarsuna l-ħajja ta' dejjem.
Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tmajtna bl-ikel tas-sema, fiċ-ċokontana nitolbuk mulej biex fuq it-twissijiet tal-martri San Ġustinu qatt ma nonqsu li nroddulek ħajr għad-doni li jogħġbok tatina. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben, l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Minn żmien il-COVID ndunajna fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassilhom jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euro, jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira, dan il-prezz inniżluh għal kważi 1 euro għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju 30 euro qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw li ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun mingħajr bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel.
Iju nitolbu dan ir-Rożarju fl-imkien, fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Alla tana isma' tal-tana, eħles u għejna u jifqaf magħna. Lora lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik jisma' tal-tana. Ġesu twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi għafrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, fulġenna l-erwi kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Illum nibdew qegħdin nitolbu bil-misteri tal-ferħ. L-ewwel misteru meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sidna Marija li kellha tkun omm Alla. Bissirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun dak li trid kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu twilet għalina rid ikun ibnek bħalna. U Ġesu tiegħi għafrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwi kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Tieni misteru tal-ferħ, meta Sidna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titin kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek.
imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santo. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi għafrilna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwi kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Tielet misteru tal-fer. Meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlehem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titin kif is-sema jekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek.
imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santo. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna, għalik jisma talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun ibnek bħalna. U Ġesu tiegħi għafrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tal-ferħ. Meta Sitna Marija u San Giuseppe ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santo. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna, għalik jisma talb tagħna. Ġesu twilet għalina rid ikun ibnek bħalna. U Ġesu tiegħi, għafrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tal-ferħ. Meta Sitna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu. U wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimli għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimli għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimli għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimli għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimli għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimli għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. U glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina rid ikun ibnek bħalna. U Ġesu tiegħi għafrilna tnubietna, eħlisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-erwir kollha, speċjalment dawk li l-iktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik, Sultana, om tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tama tagħna, slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna trufnati u li teva. Lilek nitnieħdu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-trufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Issirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier Etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina.
Xebba kollu għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bibi ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Saltna tal-anġli. Itlob għalina. Saltna tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisa u malla. Biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna, għaddija tijek, mulej Alla, nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u l-glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek, Alla fdalek lill-libnu. Fik, Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek, Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. Santu Rocco. Itlob għalina. San Paul missierna. Itlob għalina. San Publio. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazzjon Falzon. Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. San Giustino. Itlob għalina. Sant'Ignazio tal-Ajola. Itlob għalina. Santa Teresa ta' Calcutta. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem quddiem tiegħek
Ek li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirka l-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artar. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbira Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u immakolata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija, Verġni u Om. Imbirek San Giuseppe, arus kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.